il-gvern għamel pass lura mill-proġett li kien propost minn amministrazzjoni oħra fl-2006 fejn kien ħajntuża kważi 60% aktar ta' art agrikola, ġifieri dak kien pass lura u pass ta' sensibilità li tgħid in-nies kontra hemm grupp li huma vokali ħafna kontra l-proġett u aħna rridu nagħtu każ dak li qed jingħad, naħseb irridu nikkomunikaw aħjar, naħseb l-impressjoni li ħajinqalgħu dawk is-siġar il-kbar u ħassir xi ħerba kienet żbaljata ma' reaġejn ix-xiniex b'mod mal-ewwel. Nieħu nota ta' dak li qalu s-sindki ta' Birkirkara, ta' ħalbalzan, ta' xi lokalità oħra bħalissa qed tisfuġġili, illi ta' ħattar. Mhix ċert ma rridx noqgħod insemmi ismi, ma naf li ta' ħalbalzan u ta' Birkirkara żgur tkellmu konferma li mhux ħajnqalgħu. Siġar f'dan ir-rigward għandi wkoll jien korrespondenza minn nies oħra fl-akwati, nies li għodu f'postijiet fejn illum il-ġurnata jgħaddu ħafna karozzi u jgħidulek permezza dan il-link ħadku qed nifrankaw ħafna missjonijiet dan ir-rigward. Jiġifieri il-gvern sema l-gvern ħajkompli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.